Testijiet fil-kolonni tal-konkrit fl-emerġenza ta' Mater Dei urew li fil-passat diġà kien hemm tentattivi ta' tiswijiet li fallew. Xogħol li kellu lan li jwaqqaf milli l-ilma assorbit mill-konkrit isaddat l-azzar ta' ġewwa. Però mir-rapport tal-kumpanija internazzjonali Arup li għamlet dawn it-testijiet, irriżulta li x-xogħlijiet ta' tiswija li mhux magħruf eżatt meta saru ma kinux effettivi biex iwaqqfu mill-korrożjoni. Fil-fatt fost l-oħrajn, ir-rata ta' assorbiment tilma fil-konkrit instab li kienet iktar mid-doppju ta' dak mistenni f'konkrit ta' kwalità għolja wara 20 sena. Għaldaqstant kien hemm livell għoli ta' dak imsejjaħ karbonazzjoni, jiġifieri bidliet fil-konkrit minħabba l-assorbiment tal-ilma. Jirriżulta li f'ċertu postijiet l-assorbiment wasal sa 40 mm, meta l-livell ta' karbonazzjoni f'bini ta' kwalità għolja ta' 20 sena suppost ikun inqas minn 20 mm, jiġifieri inqas minn nofs. Dan ukoll huwa sinjal ta' konkrit ta' livell baxx li jfisser proporzjon ħażin bejn ilma u siment, kompattazzjoni ħażina jew materjal porus. Materjal jew ġebla poruża li jekk hu l-każ ta' Mater Dei kellu jkun identifikat fit-testijiet li saru fil-passat. It-testijiet minn Arup ikkonfermaw li f'ħafna miż-żona tal-emerġenza is-saħħa tal-konkrit użat hija ferm iktar baxxa minn dak li jeħtieġ ikollu sptar.